Għall-Kamra tal-Kummerċ Awċija kien ta' importanza li rapport dwar Għawdex imħejji mill-Kummissjoni Ewropea ikun wieħed pubbliku. Dan ir-rapport jitkellem dwar il-qagħda soċjali u ekonomika ta' Għawdex u sar tul l-aħħar amministrazzjoni. Lan tiegħu kien li jissaħħaħ l-argument li Għawdex jistħoqlu jkun stmat aħjar, għan li ma tlaħaqx u r-rapport inħeba anke mill-membri tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista stess. Michael Grech, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija, tkellem dwar il-ħtieġa li jkunu marfa b'dan ir-rapport. Dispjaċina aħna li rapport bħal dan aħna qatt ma ġejna informati bih. Ġifieri hija xi ħaġa għalina li kienet importanti ħafna li Għawdex u aħna speċjalment bħala Gozo Business Chamber xtaqna li nkunu informati fuq affarijiet li huma ta' interess kbir għall-gżira ta' Għawdex. Ġifieri għandna ċertu diżappunt fuq għall-biċċa xogħol li dan ir-rapport baqa' qatt ma ħareġ u aħna ma ġejna qatt ikkonsultati fuq. Dan kollu minħabba l-kontenut tiegħu. Dan ir-rapport kien qiegħed minħabba illi meta kien sar it-trattat ta' sħobija kien ġie għannes dokument ma' trattat il-Gvern Malti kien sa' mid-dritt illi jitlob lill-Kummissjoni Ewropea li tagħmel rapport fuq is-sitwazzjoni ekonomika u soċjali f'Għawdex biex jekk Malta titlef l-Objective 1 status jaraw li Għawdex ikun xlaħaq il-75% tal-GDP meta Malta tkun laħqitu. Jgħid li kienu ilhom jistaqsu dwar dan ir-rapport, iżda kien biss dan l-aħħar li saru jafu li r-rapport sar. Kien f'dawn l-aħħar xhur li aħna bħala Chamber imbuttajna biex naraw x'kien ġara u ma ġarax fuq għall-biċċa xogħol u tru il-Segretarju Parlamentari Dr. Ian Borch waslet għal din il-konklużjoni li dan rapport kien sar. Fil-jiem li ġejjin il-Kamra tal-Kummerċ Awċija se tkun qed tiltaqa' biex tanalizza dan ir-rapport.